Kif nista' jien li qatt ma studjajt teoloġija immexxi laqgħa taż-żgħażagħ? Jew kif nista' ngħaddi t-tagħlim tal-Knisja meta ma nafux biżżejjed jew forsi ma naqbilx miegħu kompletament? U kif niddilja ma' sitwazzjoni problematika fil-grupp? Dan huma mistoqsijiet jew dubji li jista' jkollok int fil-ħidma tiegħek maż-żgħażagħ. U dan il-kors Adolescent and Youth Ministry ħajibda u ħajiddilja ma' dawn il-mistoqsijiet u d-dubji. Minn din is-sena dan il-kors ħajkun iktar flessibbli, iktar prattiku u iktar ħajati każ tal-isfidi kontemporanji li ż-żgħażagħ qegħdin jaffaċċjaw. Dan il-kors int m'intix se toqgħod bil-qiegħda u b'mod passiv tassolvi t-teorija biss. B'mod kreattiv ħanaqbdu t-teorija u l-prattika u ħanżewġuhom flimkien. L-għana ħari ta' dan il-kors hu li int fl-aħħar tiegħu tħossok iktar ippreparat, mimli entużjażmu u konfidenti fil-ħidma tiegħek maż-żgħażagħ. Minn eżerċizzju ta' evalwazzjoni permezz ta' focus group li għamilna ma' parteċipanti li ħadu sehem f'dan il-kors fis-snin l-għoddija, ħarġu biċ-ċar elementi li kienu nieqsin minn dawk il-korsijiet. Ħarġet ċara il-bżonn li l-lecturers ikollhom esperjenza konkreta maż-żgħażagħ. F'dan il-kors, il-lecturers, apparti milli huma kompetenti fil-modjul tagħhom, għandhom ukoll esperjenza twila u konkreta maż-żgħażagħ. Ħarġet ukoll l-ħtieġa ta' esperjenzi prattiċi u hands-on. Għaldaqstant, apparti mill-fatt li kull modjul ħajkun qed jinkludi element prattiku, introduċejna modjul li jismu Practicum fejn int ħajkollok l-opportunità li tagħmel esperjenza konkreta ta' ħidma maż-żgħażagħ f'realtà taż-żgħażagħ. Dan il-kors ħajoffrilek ukoll opportunità li tiltaqa' ma' parteċipanti li ġejjin minn gruppi, minn movimenti u minn spiritwalitajiet differenti f'Malta. Din tista' tippermettilek illi tapprezza r-rikkezza u d-diversità tal-Knisja f'Malta u twessa wkoll il-prospettiva tiegħek tal-ħidma maż-żgħażagħ. B'differenza minn korsijiet oħra li inti forsi ndorri bihom, dan il-kors ħajqedek fiċ-ċentru u inti ħatkun il-protagonist tal-formazzjoni tiegħek. Fil-waqt illi ħankunu qegħdin tiltaqgħu mal-lecturers fis-seminars, ħatingħata l-flessibilità li tirċievi il-kontenut meta u kif trid. Ġew ippreparati metodi innovattivi ta' tagħlim bħal qari supplementari, videos u podcasts. U ħajkun fidejk il-ħin u l-pass li inti ħatażel biex issegwihom. Dan il-kors huwa immirat għalik li qed taħdem maż-żgħażagħ u li tħoss li għandek bżonn ta' bażi soda jew li qed taħseb li wasal iż-żmien li tagħmel pass ieħor biex issaħħaħ il-kapaċitajiet tiegħek fil-ħidma tiegħek maż-żgħażagħ.